Illum nagħmlu l-festa ta' San Egwin. Imwieled f'Demirjali fis-seklu 7, Egwin daħal f'monasteru u kien milquh b'entużjażmu mill-membri irjali, mill-kleru u mill-poplu bħala isqof ta' Worcester, l-Ingilterra. Bħala isqof kien magħruf bħala protettur tal-orfni u l-armel u maraw l-Egwin bħala bniedem strett iżejjed, filwaqt li huwa ħass li kien sempliċiment jipprova jikkoreġi abbużi u jimponi dixxilpini xierqa. Inqala ħafna problemi kontra Egwin u mar lejn Ruma biex jippreżenta il-każ tiegħu quddiem il-Papa Kostantinu. Il-każ kontra Egwin ġiet eżaminata u annullata. Mar-ritorn tiegħu lill-Ingilterra huwa waqqaf fil-monasteru f'Evesham li sar wieħed mid-djar Benedittini tal-Ingilterra medjevali. Huwa miet fil-monasteru fit-30 ta' Diċembru fis-sena 717. Wara t-tfin tiegħu ħafna mirakli kienu attribwiti lilu. Il-lomja setgħu jaraw, it-torox setgħu jisemgħu u l-morda kienu mfejqa.